Il-Wordle hija logħba divertenti u edukattiva li splodiet fil-popolarità, tant li llum anke bil-sinna nsibu verżjonijiet differenti tagħha. Michael Police ħoloq l-ewwel verżjoni Maltija. F'din ir-rokna huwa jaqsam magħna xi riflessjonijiet dwar din il-logħba. Wordle hija logħba fejn tista' timmaġina li xi ħadd qabad dizzjonarju bil-Malti u għażel kelma ma qallek x'inhi u inti qed tipprova taqta' dik il-kelma x'kienet. U inti tipprova taqta' billi tipprova kliem oħrajn bil-Malti stess. U skont kemm tkun viċin imbagħad, pereżempju jekk jgħidlek inti tagħmel attentat jgħidlek eħe, mhix l-istess kelma imma l-answer u l-attentat tiegħek it-tnejn għandhom A fit-tieni post. Allura inti jkollok daw it-tip ta' hints u tkun tista' tasal aktar qrib ta' x'inhi l-kelma. U għandek 6 attentati sakemm taqta' l-kelma x'inhi. Pereżempju kieku r-risposta kienet warda u inti għamilt attentat dawra taf li għandek il-littra W imma jgħidlek għandek il-W tajta ma mhux qiegħda f'posta. Jgħidlek għandek il-A tajta imma forsi mhux qiegħda f'posta. Dik it-tip ta' ħsieb. L-għan ta' dil-logħba fil-verità huma biex tilab u tieħu pjaċir, però fl-istess ħin imbagħad hemm l-għan minn taħt li wieħed jitgħallem aktar fuq il-Malti. Jitgħallem kliem li forsi ma kienx jaf u anke forsi l-ortografija tagħhom. Ħtieġa fil-verità ġiet minn x'imkien sempliċi ħafna x'kont qed nilgħab il-verżjoni bl-Ingliż u xtaqt nilgħab il-verżjoni bil-Malti u sibt li ma kienx hemm waħda. Allura rajt kif għamilt waħda bil-Malti. Il-proċess tal-iżvilupp kien pjuttost qasir għaliex l-idea kienet diġà hemmhekk. U fl-istess ħin użajt xogħol ta' ħadd ieħor fejn id-dizzjonarju użajt is-servizz magħmul mill-ġabra u fi ftit ijiem il-logħba kienet kompluta. Il-logħba wkoll hija magħmula bi struttura jgħidulha open source, allura min ikun jixtieq jikkontribwixxi għall-logħba jista' kemm jikkuntattjani fuq l-internet jikkontribwixxi l-idea tiegħu u jekk nara li kollox huwa tajjeb tiġi fis-sit tidher pubblikament. ċerti features jiġifieri kienu frott il-komunità li xtaqgħu jaħdmu fuqha wkoll. Għalkemm il-kunċett huwa sempliċi, huwa b'saħħtu ħafna u huwa versatili, tant li hawn verżjonijiet differenti anke bil-Malti stess. Mhux hekk biss imma tista' ssibha f'kwalunkwe area li tixtieq hemm Wordle tal-matematika, hemm tal-ġeografija, hemm tal-plejers tal-futbol, fuq kull aspett tista' ssib verżjoni tajba għalik. Naħseb importanti li l-Malti taraħ minn lenti differenti forsi, minn lenti ta' pjaċir qed tilgħab u qed tieħu logħba. Jiġifieri dak li jkun mhux dejjem jara l-logħba bl-Ingliż biss, jara l-logħba bil-Malti. U fl-istess ħin naħseb meta tilgħab logħba bil-Malti kif semmejt qed titgħallem fl-istess ħin għax ikun hemm ċerti kliem li ma smajthomx qabel forsi u tkun qed tiġġedded il-vokabularju tiegħek. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.